Il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius ikkonferma li l-kwistjoni Franco De Bono hija r-raġuni ewlenija għaliex il-Gvern mhux qed jieħu voti fil-Parlament. F'reporter li xandar fuq Favorite Channel, David Agius għalek. Issa, Franco De Bono kif jitħof l-istorja kollha. U għal-fatt li Franco De Bono ukoll sal-lum għadu ma tax xi kelma partikolari lil ħadd. Il-wib nazzjonalista akkuża lil Franco De Bono la qabeż kull linja għaliex tkellem fil-pubbliku u ma vvutax mal-Gvern. Dik il-linja nqabżet għaliex inti ma vvutajx, il-deputat ma vvutax favur il-linja tal-Gvern. U ammetta li bil-kriżi tal-Gvern il-pajjiż inħakem minn sentiment ta' inċertezza. Jiena li dak l-astensjoni għalkemm ma jwaqqax il-Gvern imma jagħmel is-sitwazzjoni diffiċli. Diffiċli għaliex il-poplu Malti barra irid li jara l-Gvern miexi jkollu ċertezza. Agius qal li l-qagħda tal-Gvern fil-Parlament qed tinkwieta lil kulħadd l-aktar lill-investituri f'pajjiżna illi jridu stabilità. Ġifieri li barrani jara jew Malti l-istess jinvesti dan pajjiż jara li l-pajjiż ma jkunx daqshekk stabbli, tinkweta l kulħadd.